Id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina qed jiġi interpretat li qed jagħmel manuvri fil-konfront ta' Joe Giglio b'dan tal-aħħar huwa ta' teddida l-Aquilina fl-elezzjoni ġenerali li jmiss hekk kif huwa kandidat nazzjonalista. Giglio mistenni jikkontesta fuq id-19 distrett b'Carol Aquilina wkoll jikkontesta l-10 distrett tant li fl-aħħar elezzjoni ġenerali telha minn fuq dak id-distrett bl-elezzjoni każwali wara li fid-distrett tradizzjonali tiegħu dak tas-sitt distrett fejn hemm issiġġiewi baqa' l-art. Skont il-gazzetta kulħadd l-avukat Joe Giglio qed ikun suġġett għal attakk koordinat minn dawk ta' Carol Aquilina fil-każini bi kliem bħal Giglio ma tistax tafdaħ. Il-kulħadd qal li fuq din il-ħaġa Carol Aquilina qed isib l-appoġġ ta' deputati nazzjonalisti oħrajn tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil fosthom Beppe Feneca Dami. Carol Aquilina mbagħad fil-qatt tal-Kumitat Parlamentari għal kontijiet pubbliċi qed ikollu ħafna battibekki jaħarqu mal-avukat Giannella De Marco li l-kulħadd irrapporta li din spiċċat intużat biex Aquilina fetaħ attakk fuq Giglio. Fil-fatt Aquilina qed jattakkaw lil Giglio fuq il-karriera legali tiegħu bħal avukat imqabbad tal-kriminal u propju hawn Aquilina fex jgħid ċertu kliem lil loħt id-deputat nazzjonalista Mario De Marco u li bihom anke attakka lil Giglio. Jien ma nemmix fil-kriminali. Lanqas jien ma nemmen fil-kriminali, però int għandek temmen fid-dritt. L-10 distrett mistenni jkun wieħed jaħraq għal kandidati nazzjonalisti hekk fl-aħħar elezzjoni il-Partit Nazzjonalista ħaxok meta flek imsejħa koalizzjoni ta' konfużjoni. Marlene Farrugia ġiet eletta minn dan id-distrett u telfet tiġġu lill-Partit Nazzjonalista. Dan id-distrett mistenni kompli jagħti l-problemi lil Carol Aquilina issa li Joe Giglio qiegħed ikun meqjus bħala wieħed mill-favoriti fost il-kandidati tal-10 distrett wara anki Robert Arrigo li dejjem ġab il-foti f'dan id-distrett. L-istat ta' paniku ta' Carol Aquilina li wassal għall-botti fil-Kumitat għall-Kontijiet Pubbliċi ġibet l-attenzjoni tal-Kamra tal-Avukati fejn din tal-aħħar innutat id-disappunt tagħha għall-kummenti ta' Aquilina u kkundannatu. Il-Kamra tal-Avukati saħqet li huwa dritt fundamentali l-persuna tiġi assistita minn avukat tal-għażla tagħha. Żiedet tajt li r-rwol tal-avukat huwa propju dak li jipparteċipa fil-proċess ħieh biex issir ġustizzja u dajminar mal-avukat għandu jiġi medesimat ma' dak li allegatament ikun għamel il-klijent tiegħu jew ikkritikat propju sempliċiment għaliex qiegħed dmiru. Meta l-attakk ikun ġej minn membru ieħor tal-istess professjoni dan jirrendi il-fatt aktar gravi qalet il-Kamra tal-Avukati fist qarrija b'reazzjoni għall-attakki ta' Dr. Aquilina. Avukat u nnifsu iżda li sorsi differenti saħqu li dan mhux se jinteressa wis lil Carol Aquilina, magħruf li mhux xi avukat ċelebri.